Min ċentru parrokkjali mitluq f'Ħal Safi id-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi ser ikun qed jaħdem fuq proġett ta' riġenerazzjoni holistika fuq dan iċ-ċentru biex jerġa' jibda jintuża bħala dar naturali għall-komunità Safija. Waqt żjara f'dan iċ-ċentru, s-Segretarju Parlamentari għax-Xogħlijiet Pubbliċi Omar Farrugia ħabbar kif il-binja taċ-ċentru li bħalissa tinsab f'istat mitluq se tkun qiegħda tiġi riġenerata biex jerġa' tibda tilqa' fiha liż-żgħażagħ, lill-anzjani u lill-għaqdiet volontarji tal-lokalità. Biex ikollna pajjiż ta' kwalità irdu nsaħħu l-għaqda u l-kwalità minnha nfisha ġewwa l-lokalitajiet tagħna. U dan iċ-ċentru parrokkjali f'Ħal Safi huwa simbolu ta' dan kollu. Min jaf kemm tfal żgħażagħ u familji sħaħ ġew hawnhekk sabiex jirrilassaw flimkien mal-familji tagħhom u qed naraw li din ir-reġenerazzjoni tkun mhux biss għall-poplu ta' Ħal Safi sabiex igawdi minn dan l-investiment li ser inkunu qegħdin nagħmlu iżda wkoll għall-barranin li jiġu jżuru dan ir-raħal hekk speċjali. Is-Sindku ta' Ħal Safi Mula wara s-sodisfazzjon tiegħu qal li l-binja taċ-ċentru parrokkjali tmur lura żmien il-kavallieri u allura fil-waqt li tisir riġenerazzjoni se terġa' tingħata l-ħajja għal dan il-post hekk prezzjuż. Dun Ivan Xikluna l-kappillan tal-parroċċa wkoll sostna dwar l-importanza dan il-proġett u ringrazzja lis-Segretarjat Parlamentari għax-Xogħlijiet Pubbliċi għaliex permezz ta' ħidma tal-Gvern il-komunità se tkompli tingħaqad aktar flimkien. Il-Knisja fil-ħidma pastorali tagħha barra il-post li Knisja fejn tagħmel l-attività liturġika kollha bżonn ukoll post ieħor fejn tippjana u tpoġġi l-attivitajiet tagħha. Dan huwa l-post fejn aħna biħsiebna l-qudiem nagħmlu dawn l-attivitajiet. Għalhekk inħares l qudiem ħalli dan il-post ikun post fejn fih jiltaqgħu t-tfal, iż-żgħażagħ u l-familji u jkun jistgħu hemmhekk barra mument ta' talb u tagħlim ikun ukoll mument ta' rekreazzjoni u attività soċjali. Ta' dan nirringrazzja wkoll il-Ministeru tax-Xogħlijiet Pubbliċi li offrew li jagħmlu din ir-riġenerazzjoni ta' dan il-post.